L-istudenti qegħdin jintużaw biex l-iżviluppaturi jiġġustifikaw l-oxxenitajiet infrastrutturali tagħhom. Dan intqal mill-President tal-Kunsill Studenti Universitarji Alexandra Gaglione fid-diskors tagħha waqt iċ-ċerimonja li mmarkat il-bidu tas-sena skolastika ġdida fl-Università ta' Malta. Alexandra Gaglione għamlet referenza għall-iżvilupp insostenibbli f'pajjiżna b'mod partikolari qrib l-Università stess. Ninsabu fuq kampus li malajr qed jiġi fgat mir-reba infrastrutturali u insostenibbli. L-istudenti qegħdin jintużaw bħala pedini f'logħba sabiex l-iżviluppaturi jiġġustifikaw l-oxxenitajiet infrastrutturali tagħhom. Di wiċar tal-prijorità nazzjonali li dejjem irridu nibnu aktar, akbar u ogħla. Kemm il-darba nisimgħu il-frażijiet l-istudenti ma jimpurtomx jew l-istudenti huma patetiċi, ejjew ma nċedux għal pappagaliżmu, ejjew ma nħallux dak kollu li għallimna sissa. Tfixkel l-għarfien u l-potenzjal tagħna. Is-soċjetà tifjorixxi b'imħuħ differenti u kritiċi. Il-President tal-KSU saħqet li l-istudenti għandhom jipparteċipaw b'mod sħiħ sabiex tinqata' l-mentalità li l-istudenti ma jimpurtomx. Bħala żgħażagħ ma nistgħux ninjuraw x'qed jiġri madwarna fid-dinja u nippretendu ġejjieni mill-aqwa. M'għandniex nibqgħu siekta la issa u lanqas il-quddiem. Ħudu pass f'dan ir-rigward u pparteċipaw fl-attiviżmu studentesk. Apprezzaw l-importanza tal-ħinkom, ta' ġirkom u stinkaw għal-futur aħjar. Jekk aħna ma nagħmlux dan kollu, mela min? Intant, l-ITS kif ukoll l-MCAS kellhom iċ-ċerimonji tagħhom li nedew il-bidu tas-sena skolastika ġdida. Waqt iċ-ċerimonja tal-ITS ġie mħabbar li sa 3 snin oħra se jkun hemm kampus ġdid fis-Smart City bl-avvanz kollu meħtieġ sabiex l-istudenti kollu l-aqwa sħarriġ fis-setturi tal-ospitalità u t-turiżmu. Waqt iċ-ċerimonja tal-MCAS intqal li din is-sena kien hemm żieda sostanzjali fl-applikazzjonijiet fejn din l-istituzzjoni qed isservi ta' għajnuna sabiex l-istudenti jikbru u jimirħu u jġibu bidla fis-soċjetà ta' pajjiżna.